Meta kienet jiexed qudiem il-Maġistrat Audrey Demikoli l-eks segretarju privat tal-Ministru Tonio Fenek ikkonferma illi dan ġiel irċieva xi flus mingħand l-Aħwa Montebello. Ir-rabta bejn l-Aħwa Montebello u l-Ministru Tonio Fenek tmur lura l-bosta snin. Il-Ministru Tonio Fenek kienen lill-Aħwa Montebello biex jippruvaw jieħdu l-ġerma u bi pjaċir dawn tal-aħħar kienu għamlulu xogħol bxejn fir-residenza privata tiegħu. Il-ġurnal Malta Today qal li Noel Borċħedli li għandu 67 sena u mill-Gżira xed li ġiel irċieva xi flus bħala donazzjoni għal kampanji elettorali tal-istess Ministru tal-Finanzi. L-istess Ħedli konferma wkoll li l-aħwa Jeffrey u Peter Montebello ġieli għaddewlu xi flus tal-li dan erom mad-Dipartiment tat-Taxxa biex jifrankalhom xi multi. Dak iż-żmien huwa kien jaħdem mal-Ministru tal-Finanzi. Dak li qal fil-qorti jaqbel mal-istqarrija li kien għamel lill-Pulizija fis-sena 2010. L-Aħwa Montebello tjixħdu dawn l-akkużi l-istess il-Ministru Tonio Fenek li qed jiġħad kolunkwe rabta mal-Aħwa Montebello.